nivvalorizzaw il-passjoni, insaħħu l-professjoni. Qed nagħtu valur lill-passjoni artistika f'kull forma tagħha, filwaqt li nikkommettu ruħna li nsaħħu l-prattika professjonali permezz ta' kundizzjonijiet ġusti, l-iżvilupp tal-ħiliet u karrieri sostenibbli. Din l-istrateġija hija msejsa madwar sistema ġdida kif jopera il-Kunsill Malti għall-Arti, mhux f'silos, iżda tematikament u transversalment. Din l-istrateġija tirrispondi għar-realtajiet tal-lum. Minn prattiċi tax-xogħol ġusti għat-trasformazzjoni diġitali. Mill-benesseri għall-approċċ etiku li jikkonċerna l-uman għall-intelligenza artifiċjali. Din l-istrateġija tpoġġi n-nies fiċ-ċentru. L-artisti, l-udjenzi, il-komunitajiet, il-ġenerazzjonijiet futuri.